Ġie ppreżentat appell quddiem it-Tirbunal tar-Reviżjoni tal-Ambjent u l-Ippjanar sabiex jitwaqqaf ix-xogħol fuq il-pool il-ġdid li jrid jagħmel il-Ministru Ian Borg fil-villa tiegħu fil-limiti tar-Rabat. L-oġġezzjoni ddaħlet minn il-ċantar li min-naħa tiegħu ppreżenta dokument ta' 25 paġna li jippreżenta 11 raġuni għaliex dan il-permess għandu jiġi revokat. Il-permess tal-pool ta' Ian Borg inħareġ f'Ottubru li għadda u għajjem kontroversja sħiħa għal fatt li l-awtorità tal-Ippjanar taqa' direttament fir-responsabbiltà tal-Ministru Borg. Oriġinarjament, anke l-permess tal-bini tal-villa kien qajjem kejos sħiħ tant li spiċċa quddiem l-Ombudsman. Fil-fatt, f'dan l-aħħar appell, il-ċantar jgħid li l-awtorità naqset milli tirrevedi dan il-permess oriġinali kif talab l-Ombudsman li kien iddeskriva bħala żball gravi li ħareġ dan il-permess. Tul il-ġurnata saqsejna lill-Ministru tat-Trasport dwar din l-applikazzjoni tiegħu għall-pixxina privata. Ġalgħodu ħarġet l-oġġezzjoni tal-pool. Ħatibqa' serbija din tal-pool? Ħarġet l-oġġezzjoni ma naħsibx. Ħarġu 11 il-raġuni għaliex il-pool m'għandux isir. Għandek ċittadin privat illi hu talab illi qed jappella għal permess maħruġ skont il-liġi skont il-policies. Għamel l-appell tiegħu jien ma noġġezzjonax lest anke nistenna li nistenna l-appell. Dwar il-pool, l-appell jgħid li l-awtorità użat riga differenti biex tiġġustifika dan l-iżvilupp fuq art mhux mibnija u li l-membri tal-Planning Commission ma ddikjarawx il-konflitt ta' interess tagħhom meta dawn kienu appuntati f'din il-pożizzjoni mill-Ministru nnifsu.